Proġett pilota li nemmnu li jista' jsir 32 siegħa xogħol fil-ġimgħa bħala prova. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja meta ppreżenta bosta proposti li qed iresqu l quddiem qabel jitħabbar il-budget għas-sena d-dieħla. Il-General Workers Union qalet li proposti tagħha huma mibnija fuq l-idea ta' Malta aktar ġusta, ekwa u inklusiva għaliex il-progress skont il-General Workers Union irid jimxi b'ġustizzja soċjali. Joseph Buġejja saħaq li għalkemm l-ekonomija baqgħet stabbli, il-ħaddiema qed iħossu l-għolli tal-ħajja u sfidi oħra li jaffettwaw il-work-life balance rigward il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Il-General Workers Union qed tipproponi proġett pilota ta' 32 siegħa xogħol fil-ġimgħa sabiex nieħdu ħsieb id-dinja tax-xogħol li tirrispetta l-kwalità tal-ħajja. Din hi idea li tibni fuq dak li propona diġà il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fl-aħħar jiem f'kummenti li tal-Net News is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union saħaq illi bosta pajjiżi qed jissoktaw bi proġetti pilota dwar dan il-kunċett u għalhekk appella biex dan il-proġett pilota jiġi imniedi sabiex pajjiżna ma jitlifx l-opportunità illi inħadmuh anke f'pajjiżna bil-proposta ta' 4-day week għal ħaddiema. Nemmnu li Malta wkoll m'għandix tibqa' lura minn din id-diskussjoni, għandha ssir dan il-proġett pilota ta' 32 siegħa kif għadt inti fis-snin passati konna proponejna li jsir studju jew konna proponejna wkoll li jkun hemm arranġamenti ta' ħinijiet li jkunu pereżempju 10 sigħat fuq 10 sigħat fuq kull ġurnata fuq 4 ijiem. Il-General Workers Union qed tappella sabiex tiġi eliminata t-taxxa fuq il-kola u Joseph Buġejja spjega li din tkomplitejn l-isfida tal-lolli tal-ħajja xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu snin jipproponi. Dwar il-kola aħna nemmnu li din m'għandix tiġi taxxabbli għax dan huwa l-lolli tal-ħajja il-kumpens li jingħata tal-impjegat mhuwiex żieda huwa kumpens għal dak li kont ixxi qabel is-sena għaddiet u għal bl-lolli tal-ħajja allura nemmnu li m'għandux ikun intaxxat. Intant il-General Workers Union qed tressaq bosta proposti oħra fosthom fuq kif skont il-union kull ħaddiem għandu jingħaqad ma' union tal-għażla tiegħu b'mod awtomatiku. Dan fost proposti oħra dwar kif fost l-oħrajn jiġu emendati l-liġijiet tax-xogħol. Apparti minn hekk il-General Workers Union appellat sabiex nieħdu ħsieb li niffokaw fuq turiżmu sostenibbli fost infurzar sabiex ir-residenti jkunu jistgħu jgħixu f'darhom b'mod sigur u turisti oħra jersqu lejn pajjiżna u mhux ikollhom esperjenza kera.